Il-Wasteserv ħabbret investiment massiċ l-akbar wieħed għall-impjant ġdid fil-proċessar tal-iskart organiku li se jkompli jsaħħaħ l-ekonomija ċirkolari ta' pajjiżna. Fil-fatt il-kapaċità nazzjonali fil-proċessar tal-iskart organiku aktar milli se tirdoppja b'din il-faċilità l-ġdida li tifforma parti minn investiment ta' 75 miljun euro li 45 miljun euro minnhom huma fondi Ewropej. L-impjant ġie mfassal biex jindirizza żieda kontinwa fis-separazzjoni tal-iskart organiku li fl-2025 laħqet rekord ta' madwar 36 miljun kilogramma. Il-faċilità mistennija titlesta fi żmien sentejn. Il-proġett tnieda formalment waqt ċerimonja tal-iffirmar fil-preżenza tal-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli, il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi u l-Kap Eżekuttiv tal-Wasteserv Richard Blokka. Meta jilħaq il-kapaċità massima tiegħu l-impjant il-ġdid se jsaħħaħ b'mod sinifikanti l-abilità tal-Wasteserv biex titratta l-iskart organiku peress li se jżid il-kapaċità annwali minn madwar 36,000 tunnellata għal aktar minn 74,000 tunnellata. Din il-kapaċità addizzjonali wkoll se tippermetti li iżjed skart organiku jiġi konvertit f'enerġija nadifa bżieda fil-ġenerazzjoni tal-elettriku rinnovabbli minn 8.5 gigawatts sa 20 gigawatt meta mqabbel mal-faċilità eżistenti. Mawa News il-Kap Eżekuttiv tal-Wasteserv sostna li matul il-proċess kollu l-iskart qatt ma jiġi f'kuntatt mal-arja ta' barra u se joħroġ biss mill-impjant meta jkun ipproċessat kompletament u l-fdalijiet jiġu pakkjati f'boros bħala compost lest tas-suq. Huwa pass li qed ilaħħaq ukoll ma' l-isforz kbir li qed jagħmlu n-nies, jiġifieri fl-aħħar 5 snin. In-nies naqsu l-ammont ta' skart organiku li jintefa' fil-Borża Sewda bin-nofs. Ġifieri dan wassalna llum biex qed nirċievu madwar 700 tunnellata ta' skart organiku nadif fil-ġimgħa fl-impjanti tagħna li jiddawwar kollu f'enerġija rinnovabbli. Dan l-impjant issa qed jaħseb għall-futur biex malli dak l-20% li fadal ta' skart organiku fil-Borża Sewda jagħmel it-triq tiegħu għall-Borża l-Bajda, il-pajjiż ikun preparat. Il-Ministru Dalli aċċennat li dan l-impjant se jkollu rwol ċentrali fit-tisjieħ tal-ekonomija ċirkolari ta' pajjiżna filwaqt li jkompli espandi l-użu tal-enerġija rinnovabbli fil-pajjiż. Dan huwa pass ieħor importanti biex dan il-pajjiż imbeduh mill-politika tal-miżbliet u nersqu iktar lejn ekonomija ċirkolari. Jiġifieri li mill-iskart tagħna noħorġu riżorsa. Min-naħa tiegħu il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal li dan il-proġett jirrappreżenta użu effettiv ħafna tal-fondi Ewropej li qed imorru għal bżonnijiet tal-pajjiż. Dan huwa parti minn programm fondi Ewropej fejn ukoll qegħdin investu fil-qasam ambjentali. Pajjiżna jeħtieġ li jkompli jittrasforma anke f'dan ir-rigward u permezz ta' dan l-investiment ukoll min-naħa ta' fondi Ewropej se nkomplu nsostnu b'infrastruttura ġdida li se ssaħħaħ l-ekonomija ċirkolari.